F'inqas minn xarejn mit-tnedija tal-iskema tal-equity sharing diġà applikaw għalija 121 persuna. Permezz ta' din l-iskema, persuni li għandhom 40 sena jew aktar li qed isibuha diffiċli jiksbu self mill-bank jingħataw għajnuna finanzjarja mill-Awtorità tad-Djar biex isiru sidien ta' djarhom. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej għalli b'din l-iskema l-Awtorità qed tindirizza sfidi differenti. Huwa ċar ħafna li din l-iskema qiegħda timla vojt partikolari għal persuni illi sal-lum ma kellhomx alternattiva oħra ħlief illi imorru fis-suq tal-kera. U allura l-iskop tal-equity sharing huwa għal persuni li minkejja li anke jekk għandhom ċertu assi, minkejja li qegħdin fis-suq tax-xogħol, illum ma jistawx iġibu loan minħabba li għandhom ċertu età. L-applikanti jixtru mhux anqas minn nofs il-proprjetà filwaqt li l-parti l-oħra tixtriha l-Awtorità tad-Djar. Dan ifisser li l-Awtorità tad-Djar se tiffinanzja bejn 20,000 u 100,000 għax-xiri ta' proprjetà li ma taqbiss il-200,000 bidħul tal-applikant ma jrid iċedi l-40,000. L-applikanti se jkunu obbligati li mill-assi tagħhom jiffinanzjaw mill-inqas 10% tal-prezz tal-proprjetà li jkunu se jakkwistaw b'din l-iskema. Fl-istess ħin dawn jintrabtu li jekk kif jgħaddu 20 sena jixtru sem li tkun xtrat l-Awtorità bl-istess prezz akkwistat minnha. F'każ li l-applikant ma jkunux f'pożizzjoni finanzjarja li jixtru sem ieħor u li dom jew il-werrieta jistgħu jixtru sem l-Awtorità minn flokhom. Kull persuna, anke jekk hija persuna single, tista' tapplika għal l-equity sharing. L-importanti huwa li jkollha il-fuq minn 40 sena, l-importanti li għandha wkoll biżżejjed assi biex tassigura it-10% deposit. U allura l-iskop tagħha huwa li kemm jista' jkun kull persuna li huwa eligibbli għaliha jkun jista' japplika tru l-Awtorità tad-Djar. Minkejja d-domand għolja għal din l-iskema fi żmien tant qasir, l-Awtorità qed tassigura li din l-iskema mhux ser tieqaf hawn. Qed nassiguraw li din l-iskema tkompli kemm jista' jkun tinċentiva aktar persuni u allura nsejħu lil persuni li huma interessati biex jagħmlu kuntatt jew mal-Awtorità tad-Djar jew nkella ma' wieħed mill-branki tal-APS Bank. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galtes qal li jekk kif issa bdew il-preparamenti għal budget ta' din is-sena, il-Gvern se jkompli din il-viżjoni wiesa' tiegħu għal dan is-settur. Il-ħsieb huwa li jkun hemm strateġija wiesa' holistika li inti mhux biss titkellem biss fuq nies li jagħmlu x'jagħmlu għandhom bżonn għajnuna ta' akkomodazzjoni soċjali, imma wkoll oħrajn li għandhom bżonn għajnuna differenti. U dan il-budget beħsibna wkoll li naħdmu fuq miżuri li jkunu qegħdin jimxu f'dik id-direzzjoni. Dawk interessati li jidħlu għal din l-iskema jistgħu jniżlu applikazzjoni mis-sit www.housingauthority.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.